Gigi D'Alessio, Chris Norman, Alice DJ, Ice MC u Emma Hewitt se jiftħu l-istaġun tas-sajf fis-Summerlust Festival ħalaxa. Bħalissa dejn l-aħħar tħejjiet għal dan il-festival mistenni li se jkun mifrux fuq 3 ijiem bejn id-9 u l-11 ta' Mejju. Ma' TVM News il-President tal-Aqda Banda San Giuseppe Marvi Cabela għalli se jieħdu sem ukoll artisti lokali fosthom DJ Alex Grek, DJ Percordina, DJ Ziggy u Ivan Grek fost oħrajn. Bħala soċjetà mużikali ħadd ma jieħu xejn, ġifieri naħdmu kollha minn qalbna biex ngħinu lil ħaddieħor. Warajna aħna għandna madwar 120 volontier li jkunu preżenti jaħdmu kemm għal preparamenti kif ukoll anke dakinhar tal-kunċerti biex dawn il-kunċerti kun jistgħu jittallgħu. U hekk jiena nuri l-apprezzament tiegħi lehom. Bħalma ġara fis-snin li għaddew matul dan il-festival se jkunu qed jinġabru donazzjonijiet għal qdiet differenti u din is-sena il-festival se jittella Bris Darbjorn. Aħna ovvjament nirringrazzjawhom ħafna għaliex dawn il-kunċerti jirrikjedu ħafna xogħol, ġifieri nafu kemm jieħdulhom ħin u li jażlu li jgħinu jissapportjaw il-Darbjorn għal darb'oħra għax mhux l-ewwel darba. Aħna napprezzaw ħafna. Dawn id-donazzjonijiet ħajmorru għal Darbjorn Respite, il-proġett il-ġdid tagħna, ix-xogħlijiet bdew f'dawn il-ġimgħat li għaddew, però fadal ħafna x'namlu, fadal ħafna spejjeż għalhekk ħajkunu ħafna ta' għajnuna għal dan il-proġett. Fit-tnadiet tal-festival il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali Owen Bonnici fisser dan il-kunċert bħala turija ta' talenti Maltin u barranin. Il-Ministru Bonnici qal li d-donazzjonijiet li jinġabru minn dawn il-festivals huma xhieda ta' tjubija tal-poplu. Dan il-festival qed isir bis-sosten tal-Kunsill Malti għall-Arti, Festivals Malta u l-Awtorità tat-Turiżmu.